Fil-Partit Nazzjonalista qed tkompli tispikka sitwazzjoni ta' konfużjoni u inkonsistenza dwar il-qasam delikat tal-enerġija u l-politika li jesti adotta kemm il-darba jiġi fdat fil-gvern. Bil-kap Elix Borg sa kelliema u l-nin tiegħu f'perjodu qasir il-Partit Nazzjonalista ippreżenta pożizzjoni konfliġġenti fejn jitlu s-sussidi fil-kontijiet tal-elettriku u l-fuels. Xi ħaġa li l-gvern ilu għal dawn l-aħħar snin jiggarantixxi biex jipproteġi lill-familji u lin-negozji bil-kriżi internazzjonali li għadet toħloq instabilità u inċertezza fis-suq. Minkejja dan hu ovvju li l-pożizzjoni tal-oppożizzjoni daqstant ieħor inċerta. Waqt li l-kelliem għall-enerġija Market Nisammut qal li gvern nazzjonalista jżomm is-sussidji u fl-istess nifs indika li jistgħu ma jkunux meħtieġa, il-kelliem għall-Finanzi Adrian Delija għadu jinsisti li dawn mhux sostenibbli. Bil-kap idur f'nofshom u jgħid li gvern nazzjonalista jżommhom. Din il-konfużjoni ħarġet mod ċar f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu li sejħet mill-Partit Nazzjonalista stess biex jitratta is-suġġett tal-enerġija u l-wedi tiegħu għall-elezzjoni li jmiss. Ovvjament sa ma jkun fis-seħħ il-proġett illi qed inniedu din tinvolvi spiża ta' 30 miljun rikorrenti, però spiża ta' 30 miljun fl-ammont ta' 9 biljuni li jonfoq kull sena l-gvern qed nitkellmu fuq spiża minima ta' meta tikkompara ma' kemm nonfoq fuq sussidji matul is-sena, anzi qed nuru kif fi żmien ftit snin ma niġux bżonn daqshekk sussidji. Il-fema li s-sussidji mhux sostenibbli wkoll esprimija l-ex kap Adrian Delija li qed jaspira li jkun il-Ministru għall-Finanzi tal-Gvern Nazzjonalista. Issa l-kitbet tiegħi qed jgħidu il-poplu tagħna mhux se jkollu bżonn eventwalment jew taħt Partit Nazzjonalista aħna mhux se nġibu l-poplu jibqa' jibki u jittallab għall-għajnuna. Kontra din l-għajnuna fuq l-enerġija li żammet il-kontijiet tad-dawl stabbli għall-familji u n-negozji ukoll ħareġ kontrija il-kandidat Erol Kutajjar f'konferenza oħra tal-aħbarijiet it-tnejn war nofsinhar. Huma short-lived fis-sens illi jekk jista' jkun inti tgħaddi mingħajrhom is-sussidji. F'din il-konfużjoni kollha li qed tikkaratterizza l-pożizzjoni nazzjonalista, Elix Borg bidel kompletament il-fema minn dak li jgħid sa ftit tal-jemilu. Jiġifieri li s-sussidji huma short-lived. Mela rigward tas-sussidju dejjem kont ċar u nibqa' ċar li jiena s-sussidju maħniex bħala gvern ser inneħħuhom. Fl-istess ħin, meta affaċċjat bil-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon dwar ċifri konkreti marbutin mal-proposti preżentati mill-PN għar-roħs fil-prezzijiet fis-suppost weda prinċipali tiegħu, Borg lanqas kien jaf iwieġeb direttament u minflok farfar fuq Market Nisammut. Nistaqsi lil-Dr. Borg. Qed nistaqsi lil-Dr. Borg. Kellim tal-enerġija li huwa l-iktar bniedem tekniku fuq din il-kwistjoni ovvjament. Ħanilek il-parti teknika biss. Aħna Hemm se jiġu installati pannelli f'termini ta' megawatts lil-Dr. Borg. Yes, qed nitkellmu fuq Waqt li l-konferenza ffukat fuq il-proposta nazzjonalista li jnaqqas il-kontijiet tad-dawl bi 30%, il-kap ukoll ma nafx jispjega kif din se tolqot lin-negozji. Meta mistoqsi direttament jekk il-PN hux se jgarantixxi dan ir-roħs lin-negozji, Borg qabad u lebbet il-barra mill-Kamra. Dr. Borg tagħtini garanzija li n-negozji se tkun qed naqsilhom il-kontijiet tal-enerġija? M'għandekx tweġiba Dr. Borg, in-negozji għandna garanzija li se jitnaqsulhom il-kontijiet?